Il-Forum Unions Maltin, il-General Workers Union, il-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin flimkien mal-UHM Voice of the Workers il-ġimgħa kellhom laqa urġenti mal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Matul il-laqa kienet diskussa il-proposta li qed iresqu dawn il-unions li jkun hemm mekkaniżmu ġdid ta' żieda għall-għoli tal-ħajja. Dan fl-ambitu ta' ċirkostanzi eċċezzjonali preżenti u żieda enormi fil-prezzijiet. Din l-inizjattiva qed tittieħed ukoll fid-dawl ta' sitwazzjoni bla preċedent illi waslet biex il-kola fil-budget li ġej se tkun qed titla' għal livell rekord ta' madwar 10 euro. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella li spjegalna iktar fid-dettall x'ħareġ minn din il-laqgħa. Kollha konna bħala unions wara mudell ta' kif għandna nindirizzaw il-kola li hija estravaganti għal dis-sena u maħsub li terġa' tkun bl-istess mod tas-sena d-dieħla. Allura b'xi mod ridna noħorġu b'mudell li jittratta din is-sitwazzjoni. Meta qed ngħid jitratta din is-sitwazzjoni qed nitkellem mod speċjali fuq collective agreements li huma inclusive of kola. Għax ovvjament ħadd mill-unions ma jkun qiegħed jinviżiġja li l-increase kollu żieda kollha tal-collective agreement tkun meħuda mill-kola u xi kultant il-kola tista' anke tisboq dik iż-żieda. Josef Vella qal li dan il-mudell għandu jagħti il-kola lil ħaddiema mingħajr ma jkun affettwat il-ftehim kollettiv, xi ħaġa li dwarha qablu l-unions kollha. Il-laqgħa tal-lum jien inħares lejha bħala laqgħa pożittiva fejn kulħadd ġibed qabel wieħed għall l-interess tal-ħaddiema Maltin u għawċin. Jikkummenta wkoll Josef Buġejja, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union. Mhuwiex li nbidlu l-mekkaniżmu totali kollu, imma huwa kif nistgħu naraw li nagħtu stabbilità lill-employers u lill-ħaddiema fi udħul li jkun hemm ma jkunx hemm dak l-iżbalz li kien hemm minn 58 cents għal 10 euros. Josef Vella min-naħa tiegħu qal li l-Gvern għandu fideh dak li tipproponu l-unions filwaqt li issa jrid isir studju min-naħa tal-Ministru tal-Finanzi biex ikun deċiż jekk dak li tipproponu jidħolx fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar li ġej. Din il-proposta se sservi wkoll biex ikunu indirizzati ċerti anomaliji li jekk mhux se jsir xejn dwarhom fl-immedjat se jkunu qed iwasslu għal problemi kbar ftit ta' snin oħra.